Fil-qorti 13 il-ġuvnu tfajla li l-lum il-ġurnata li tajiet tagħhom ivarjaw bejn 15 u 20 sena kienu akkużati li fis-sajf ta' 8 snin ilu korrompew 16 il-tfajla minorenni u l-waħda minnhom kienet għadha lanqasal qed 12 sena. Jirriżulta li żgħażagħ kienu jħufu fl-inħawi ta' witilajn u kien jieħdu l-tfajliet fi blokka ta' flezz abbandonati fejn kienu se jseħħu l-atti sesswali. F'xi każi il-vittmi kienu jiġu medda jħallsu l-flus għaliex jekk ma kienu ser jagħmlu dan kienu jiġu informati l-ġenituri tagħhom. L-abbuż inkixfu wara li waħda mit-tfajliet qalet il-missiera x'kien ġala u sar rapport il-pulizija. 7 mill-akkużati weħlu sentenzi ta' bejn 6 xhur u sena ħabs sospiża għal sentejn, waqt li 7 akkużati oħra weħlu bejn sena u sentejn priġunerija. L-ismijiet tal-akkużati ma jistgħux jixxandru fuq ordni tal-qorti. Iż-żagħżugħ Rumell inqabad u wettaq serqa ta' kważi 3,000 euro mir-ristorant Aroma f'Taslima. Żewġ tieħdu tilu ammetta li l-għadda ta' dak il-każ wettaq serqa oħra ta' 200 euro minn ħanut ieħor f'Taslima. Silvius Pilander ta' 25 sena kien arrestat it-tnejn bil-lejl wara li xi persuni raw dieħel f'dar fis-swieqi. L-allegat ħalli l-intaraf minn kelli sebaħ xaru u għamilt pinġija fuq dejh it-tnejn biex ikun differenti minn kif der fil-filmati li nqabdu mill-kameras tas-sigurtà. Il-każ ġie differit tal-ġimgħa d-dieħla sakemm tinġib iktar evidenza. U tressa wkoll qorti Jakob Teklesbet Seveledi, raġel mill-Eritrea ta' 28 sena, residenti fiċ-ċentru miftuħ ta' Al-Fajr, huwa kien mixli li nhar it-tnejn li għadda kkaġuna feriti ta' natura gravi fuq 3 persuni u ġrieħ ħfief fuq 2 persuni u li saq il-vettura b'mod traskurat u perikoluż. Il-qorti kienet informata li teħidlu test tan-nifs iżda riżulta illi ma kienx taħt l-effett tal-alkohol. Seveledi ammetta l-akkużi miġuba kontra tiegħu u l-qorti qalet li ser tagħti s-sentenza tagħha fit-3 ta' Ottubru li ġej biex anke tanalizza l-inkjesta.